L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ikkundannat bil-qawwa kollha dak li seħħ matul il-lejl bejn ħamis u l-ġimgħa fejn ġurnalisti Maltin u barranin ġew mbarrati għal xi ħin fis-sala ta' Kastilja. Sorsi tagħna kkonfermaw li dawn l-individwi ġew identifikati bħala Mar Gawci, Emmanuel McKay u Jody Pisani. Intkom please. Security Services, Pulizija. Taħt li ma liġi qegħdin iżammuna u ġew sekwestru ta' persuna. Is-sitwazzjoni tant kienet gravi li ġurnalisti u kru tal-medja barranija qed jirrapportaw kif huma ġew sekwestrati minn dak li huma sejħu bħala delikwenti. Fosthom il-ġurnalist investigattiv Taljan Paolo Borrometti. Il-Partit Nazzjonalista fl-istqarrija qal li dawn il-persuni ma kellhom l-ebda awtorità li jaġixxu b'dan il-mod illegali u sfaċċat fl-uffiċċju stess tal-Prim Ministru f'Kastilja. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tqis dawn il-prattiċi ta' għajb qatt ma jistgħu jkunu ġustifikati f'pajjiż suppost demokratiku. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qed jesiġi l-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar jinvestiga l-każ u jieħu l-passi skont il-liġi kontra min kien responsabbli għal dan l-aġir. L-Oppożizzjoni qalet illi tistenna azzjoni mill-Kummissarju tal-Pulizija mingħajr dewmien. Sadattant, l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin issieħab ma' numru ta' ġurnalisti fi protest ġudizzjarju li sar dwar dan l-inċident kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Avukat Ġenerali Peter Grech. Ġiet informata wkoll il-Federazzjoni Internazzjonali u l-Federazzjoni Ewropea tal-Ġurnalisti li appoġġjaw ħidmet l-IGM f'dan ir-rigward. Fl-istess ħin, l-Istitut kiteb uffiċjalment lill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika fejn talbu jippronunzja ruħu jekk dan l-aġir tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru hux konformi ma' standards pubbliċi f'pajjiż demokratiku. Min intkom please? You have no right.